Pajjiżna jinsab fil-qiegħ tal-lista li għandha x'taqsam mal-qari u l-inugwaljanzi f'dan is-settur. Dan joħroġ minn rapport tal-UNICEF li juri kif it-tfal f'pajjiżna f'żewġ kategoriji differenti ibatu mill-akbar ammont ta' inugwaljanza fl-edukazzjoni. Ir-rapport bl-isem ta' Unfair Start għandu lan li jitfadawl fuq id-diffikultajiet li jibatu minnhom it-tfal fil-qasam tal-edukazzjoni u l-inugwaljanzi li jeżistu bejn it-tfal f'dak li għandu x'jaqsam mal-qari. Pajjiżna sfortunatament huwa l-agħar f'żewġ kategoriji. Wara Iżrael u New Zealand ninsabu l-aħħar fl-abbiltà ta' qari ta' tfal tal-primarja, waqt li ninsabu l-aħħar ukoll wara l-Bulgarija u l-Iżrael fl-abbiltà ta' qari fost it-tfal ta' 15-il sena. Pajjiżna jinsab ukoll fit-18 minn 41 post fl-ammont ta' tfal li jmorru l-preschool, jiġifieri xi istituzzjoni edukattiva qabel il-kindergarten u li allura mhijiex obbligatorja. Fi kliem UNICEF stess, ir-rapport jixħed dawl dwar il-fatt li meta wieħed jgħix f'pajjiż meqjus sinjur jew żviluppat mhux neċessarjament ifisser li se jgawdi minn aċċess ugwali għall-edukazzjoni. Ir-rapport ta' UNICEF analizza 41 stat kemm membri tal-Unjoni Ewropea u anke tal-Organizzazzjoni għall Kooperazzjoni Ekonomika u l-Iżvilupp.